Eżis Maltin u Għawċin, issa li bħala poplu qdejna dmirna fil-proċess demokratiku ta' pajjiżna, xtaqt naqsam magħkom xi riflessjonijiet. Għal uħud minna dawn il-ġimgħat ta' kampanja elettorali kienu jfissru telf ta' paċi u serenità. Kienu ġimgħat fejn sfortunatament il-valuri tal-kompassjoni, is-solidarjetà u s-sens komunitarju twarbu. Dispjaċir innutajt żieda qawwija f'tajjir, insulti u diżrispett lejn xulxin. Innuqqas ta' rispett u dinjità lejn xulxin neżżal il-persuna li jaqla l-insulti u t-tajjir mill-umanità tagħha. F'kull diskors tiegħi fihom ir-Repubblika u f'diskorsi oħra, wissej diversi drabi fuq l-abbuż mill-mezzi tal-komunikazzjoni, speċjalment dawk soċjali. Sfortunatament dawn il-ġimgħat dal-abbuż kiber b'konsegwenzi li ma nistgħux nikkalkulawhom. Dak li beda fil-medja tkompla fuq il-postijiet tax-xogħol, fl-iskejjel, fil-postijiet tad-divertiment, bejn il-ġirien, il-ħbieb u anke fil-familji. Nafu l-koll li l-ħsara tinfirex b'ħeffa. Nemmen li l-episodju ta' diżrispett ta' dawn l-aħħar ġimgħat ħallew tellifa biss. Tilef minn insulta wajjar, tilfu l-persuni mill-quta, tilfu l-partiti li fissimhom saru dawn l-atti ta' diżrispett, tilef il-pajjiż li sar anqas uman, tilfu l-familji li f'xi ħut minnhom nibdet anke l-mibeda. Tlifna ħafna mis-sens ta' dialogu bejnietna. Iva, tlifna l-kol bħala nazzjon. Nafu li fi ftit sigħat oħra se jkollna parti mill-popolazzjoni ferrieħa u parti oħra iddispjaċuta. Nappella lill partiti u l-istituzzjonijiet u l-postijiet tax-xogħol u l-familji biex f'dan il-mument nuru rispett lejn xulxin. Inkunu l-kebbisa tad-dawl u nkunu l-attivisti tal-għaqda u l-paċi. Nixtieq nara poplu li jirritorna kemm jista' jkun malajr għal raġuni u dialogu, elementi li jikkostitwixxu il-bażi ta' demokrazija vera u b'saħħitha. Irrid nisqar li m'għandi l-ebda illużjoni li xi ħadd se jinsa dawn il-ġimgħat malajr għalhekk nappella r-rikonċiljazzjoni. Ir-rikonċiljazzjoni ma nistgħux nibnuha billi nevitaw lil xulxin, iżda billi niltaqgħu ma' min weġġajna u nitolbuh skuża. Jeħtieġ nagħlqu lil dawk li f'dawn il-ġimgħat isnihom brivali jew bedewwa. Dawn jistgħu jkunu l-ħbieb, il-ġirien, sħabna fuq ix-xogħol jew il-familjari tagħna. F'dan il-mument u fi żmien li ġej għandu jieqa' fil-lingwaġġ aggressiv u abbużiv. Jeħtieġ nirritornaw għad-dialogu mibni fuq il-fatti u fuq ir-rispett reċiproku. Nistenna l-mexxija tal-partiti jibdew huma billi jagħmlu l-ewwel passi f'din id-direzzjoni. Irrid nistqar ukoll kemm inħossni gburija dawk fostna l-Maltin u Għawċin b'femmijiet politiċi differenti li kienu rispettużi u dinjitużi fis-sem li taw fit-twettiq ta' dan il-proċess demokratiku. Ejjew ma ninsewx li jkun x'ikun ir-riżultat, aħna nibqgħu poplu u nazzjon wieħed, ġirien u familjari ta' xulxin. Ejjew nerġgħu ninaqdu għaliex fl-għaqda biss nistgħu niksbu l-paċi u l-ġid sostenibbli għan-nazzjon tagħna. Nawgura sliem lil kulħadd.